Fi żmien li ġej rappreżentanza tal-persuni gejs, lesbjani u transessuali mhux se tkun biss fis-sezzjoni taż-żgħażagħ tal-Partit Laburista imma wkoll fl-istruttura tal-Partit Laburista. Din is-sezzjoni l-ġdida se jkollha wkoll rappreżentanza fil-Konferenza Ġenerali l-ogħla organu fil-Partit Laburista. Dan ħabbru l-mexxej Laburista Joseph Muscat meta kienet jiltaqa' ma' delegazzjoni tal-International Lesbian and Gay Association u Rainbow Rose illi kienu f'Malta għal konferenza internazzjonali organizzata mill-Malta Gay Rights Movement. Joseph Muscat qal li wasal iż-żmien illi ma nibqgħux nitkellmu b'mod ipokrita fuq din is-sezzjoni tas-soċjetà tagħna u l-Partit Laburista ddeċieda li jieħu din it-triq. Il-Partit Laburista se jkun l-ewwel partit politiku f'Malta li jwaqqaf sezzjoni LGBT fih dan l-istrutturi tiegħu. Joseph Muscat qal li xurilu l-Forum Żgħażagħ Laburisti waqqaf sezzjoni tal-LGBT fih danu u din is-sezzjoni kibret ħafna. Nemmnu li wasal iż-żmien li neħdu azzjoni konkreta u ma nibqgħux nitkellmu biss fuq id-drittijiet ta' persuni omosessuali imma nibdew naġixxu wkoll qal Joseph Muscat. Filwaqt li esprima t-tama tiegħu illi partiti oħra f'pajjiżna isegwu din il-linja. Preżenti għall-laqgħa kien hemm il-kelliem għas-soċjetà ċivili u drittijiet tal-minoranzi ġinha Kawki u rappreżentanti tas-sezzjoni LGBT tal-Forum Żgħażagħ Laburisti.